Ir-rabba tagħtik kemm tagħmel magħha ġid għena u s-saħħa. Dinja l-idea li jimxu magħha Stephen Mizzi u Liam Staffraċ, żewġ persuni neqsin mid-dawl li ta' kuljum imorru jaħdmu falqa ġewwa l-imtaħleb. Dawn iż-żewġ persuni qed jaħdmu grazzi għall-iskema Access to Employment immexxija minn Jobs Plus bħala l-Aġenzija Nazzjonali tal-Impjiegi. Din l-iskema toffri appoġġ permezz ta' fondi Ewropej lil min jimpjega biex jimpjegaw persuni żvantaġġjati u b'diżabilità. B'hekk dawn il-persuni ikunu jistgħu itejbu l-opportunitajiet tagħhom li jsibu impjieg u jitlu fis-suq tax-xogħol billi jakkwistaw esperjenza diretta tal-post tax-xogħol. Jien kontent li wara 27 sena li tlieft id-dawl ta' għajnejja bat naħdem hawnhekk li mtaħlet u hekk niżra nsaqqi s-sedja naqta' ħitta dam u niżra ħitta dam. Min-naħa tiegħu Liam Staffraċ qal li din l-iskema tnaqqas l-iżvantaġġi ta' dawn il-persuni u jiżdied il-forza tax-xogħol. Din l-iskema hija avangard għalija kienet ta' kuraġġ li bdejt naħdem ukoll għalija li jiena bħala trainee qed nitgħallem inkun employer biex inkun intrapreneur. L-applikanti li jitlu fl-iskema Access to Employment jirċievu sussidju ta' €110 u 93 ċenteżmu full-time jew €55 u 47 ċenteżmu part-time fil-ġimgħa għal kull impjegat ġdid. Fil-każ ta' persuni b'żabilità reġistrati jingħata sussidju ta' €166 u 40 ċenteżmu full-time jew €83 u 20 ċenteżmu part-time. L-ammont allokat għal din l-iskema huwa ta' €3 miljun. L-applikanti eliġibbli huma dawk li jimpjegaw li għandhom xi attività ekonomika li tinkludi kumpaniji, negozji tal-familja, assoċjazzjonijiet individwi self-employed u gruppi oħra NGOs u imsieħba soċjali. Min-naħa tagħhom l-aqda Visual Non-Visual Network faħru din l-iskema li permezz tagħha persuni li huma għomja għandhom iktar opportunità ta' xogħol. Il-Visual Non-Visual Network bdiet il-ħidma tagħha fl-2013 u minn dakinhar il-proġetti ma wafqux. Il-fundatur Noel Farrugia spjega li din l-aqda se tkompli timbotta favur skemi bħal dawn. Permezz ta' din l-iskema qiegħda titwessa iktar l-opportunità tal-inklużjoni soċjali f'dak illi aħna nifhmu li hu l-iżvilupp soċjo-ekonomiku ta' pajjiżna. Min-naħa tiegħu Rayfil Sherry mill-Aġenzija Jobs Plus spjega li fejn jitlu l-kundizzjonijiet tax-xogħol fl-iskema Access to Employment jiġu aċċettati kemm kuntratti indefiniti jew kemm definiti, imma mhux ħaddiema każwali jew staġjonali u apprentistati. Sherry li huwa l-kap tad-diviżjoni tas-servizzi tal-ħaddiema spjega li dawk li huma eliġibbli jibbenefikaw minn din l-iskema u jixtiequ japplikaw għaliha għandhom jissottomettu l-applikazzjoni b'mod elettroniku u l-ingaġġ irid isir sal-aħħar ta' Diċembru 2027.